Għal darboħra l-Ministru Ian Borch reġa' għażel li għaddi bħal romblu minn fuq kulħadd din id-darba bil-proġett tal-metro. Ikkonfermaw dan diversi kunsilli lokali li mal-ġurnal The Malta Independence arrew li sissaqat ma kienu konsultati dwar dan il-proġett. Dan wara li madwar 3 ġimatilu il-Gvern ippreżenta l-proġett tal-metro li qal li se jieħu bejn 15 u 20 sena biex jitlesta kollu. Iżda fid-dawl tal-fatt li l-Ministru Ian Borch qal li l-ewwel fażi tal-proġett li għandha tinkorpora minn Buġibba l Pembroke u Taslima se titlesta f'bejn 5 u 8 snin. Diversi mill-lokalitajiet li se jkunu mill-quta qed itennu li ħadd għadu ma konsulta magħhom. Mhux biss il-kunsilli fiż-żona tal-ewwel fażi, iżda anke dawk li se jkunu qed jintlaqtu fil-futur bħal tal-Fgura, San Ġiljan, Ħattart u Ħalbalzan li kienu l-erba' li wieġbu lill-ġurnal mill-10 li ġew ikkuntattjati. Is-sitta li baqgħu ma wieġbux kienu l-kunsilli ta' Birkirkara, in-Naxxar, il-Mosta, il-Ħamrun, Taslima u l-Belt. Fil-każ tal-Fgura, fil-waqt li konferma nuqqas ta' konsultazzjoni, il-Kunsill qal li jaqbel mal-proġett għalkemm esprima tħassib li dan se jnaqqas mill-ftit spazji miftuħa li jatfadal fil-lokalità. L-istess reazzjoni ta' nuqqas ta' konsultazzjoni waslet anke mill-Kunsilli ta' San Ġiljan, Ħattart u Ħalbalzan li ddikjaraw li l-unika informazzjoni li għandhom dik li ħarġet mill-medja jew fir-reklamar tal-Gvern. Per eżempju, is-Sindku ta' San Ġiljan qal li l-fatt li l-Gvern qed jibqa' dejjem fuq il-Kunsilli li bil-liġi huma meqjusin bħala gvernijiet lokali mhux biss u fattur mhux demokratiku, iżda jmur kontra rappreżentanza demokratika ta' residenzi fil-lokalitajiet. Minnaħa tiegħu is-Sindku ta' Ħalbalzan fil-waqt li anke hu nota nuqqas ta' konsultazzjoni qal li f'dan l-istadju hu prematur jiddikjara jekk jaqbilx jew le mal-proġett. Dan kif qal li l-Kunsill jixtieq l-ewwel jikkonsulta mar-residenti bil-prijorità tibqa' li l-lokalità tingħaqad aktar ma' lokalitajiet ewlenin tal-pajjiż.